Għad kbir ta' għalliema fil-livelli kollha tas-settur edukattiv ġew informati b'dak li jinkludi l-pakkett finanzjarju li se jgawdu minnu u li ġie maqbul mal-Union tal-Għalliema l-MUT ftit tal-ġranet ilu. Il-benefiċċji abbundanti inklużi fil-ftehim kollettiv ġdid huma bla preċedent fl-istorja tal-edukaturi Maltin u Għawċin u jlaħqu għal żidiet ta' eluf kbar kull sena. Sal-lum edukatur li jibda jaħdem bħala għalliem fi skala 9 idum 16 sena biex jilħaq il-massimu tal-iskala 7 dak li qed jiġi propost dan il-perjodu se jiqsar għal 8 snin. Korrispondenzi li għandu fideh One News juru li għalliema bħal dawk fi skali 8 u 9 ta' ċivil, Education Officers, kapijiet ta' skejjel u Kindergarten Educators u LSCs level 2 fl-ħarsijat irċivew notifika firmata mis-Segretarju Permanenti Matthew Vella għal-Ministeru tal-Edukazzjoni u Joyce Cassar mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Fija dawn ġew informati eżatt kif se jkunu qed jiggwadanjaw skont il-grad tagħhom u kif dak dovut lilhom se jkunu qed jieħduh blura mill-ewwel ta' Jannar tal-2023. Fl-istess korrispondenza jingħad li qed jiġu informati biex tiġi evitata kull tip ta' misinformazzjoni. One News jifhem li gradi oħrajn tal-edukaturi qed jirċievu korrispondenzi simili. Ħarsa lejn it-tarif fl-itri jirriżulta li pereżempju l-edukaturi fi skali 8 u 9 setgħu jaslu sa massimu skala 7, jiġifieri ftit aktar minn 35,000 euro fl-2022 skont il-ftehim l-antik. Iżda b'dak maqbul mal-MUT dan issa sal-2027 jistgħu jitilgħu sa aktar minn 47,000 fis-sena skont is-snin tas-servizz. Qabża ta' 12,000 euro minn barra li se jiġi triplat lat ta' allowances minn 3,700 euro fl-2022 għal 10,500 sal-2027. Dawk fil-livell ta' Education Officers se jaraw qabża li tilħaq il-massimu ta' ftit anqas minn 15,000 euro flimkien ma' allowance li jirdoppja minn 6,500 euro sal-2022 għal 12,500 euro jew 13,000 sal-2027. Iż-żieda maqbula l-kapijiet tal-iskejjel tissarraf f'aktar minn 15,000 euro minn massimu ta' ftit anqas minn 42,000 sal-2022 għal ftit anqas minn 58,000 sa 3 snin oħra. Daw se jimxu għal skala 4 b'mod awtomatiku kemm il-darba għandhom 25 sena servizz bl-aħħar 5 snin bħala surmast. L-allowance sħiħa tagħhom li tinkludi dik skont il-popolazzjoni tal-iskola wkoll tirdoppja sal-2027. Fil-każ tal-LSCs il-ftehim mal-MUT jistipula li l-massimu li setgħu jilħqu sa sentejn ilu, jiġifieri anqas minn 29,000 euro sa 5 snin oħra jistgħu jilħqu massimu ta' bejn ftit anqas minn 37,000 euro għal dawk bi kwalifika livell 6 MQF u 39,100 euro għal dawk f'livell 5 tal-MQF. L-allowances tagħhom se jiżdiedu minn 2,450 euro sa 8,500 euro. Kindergarten Educators ukoll se jgawdu minn żidiet li kwantifikaw sa 11,000 euro u allowances li jiżdiedu bejn wieħed u ieħor 3 jew 4 darbiet skont l-iskala. Dawk fil-livelli kollha li jkollhom 20 sena servizz se jibqgħu jgawdu wkoll minn 2,000 euro addizzjonali. Dan flimkien ma' 1,000 euro ieħor fis-sena għal dawk li huma wkoll ikkwalifikati fl-ewwel għajnuna.